Hawn kriżi fis-servizzi tas-saħħa mentali aktar u aktar bħalissa meta huwa kruċjali intervent ta' saħħa mentali jingħata f'waqtu. Iżda sfortunatament l-istennija għal dawn is-servizzi kull ma jmur qed tkompli tiżdied. Dan sostnietu l-President tal-Kamra tal-Psikologi Gabe Debono f'post fuq il-midja soċjali hekk kif aktar ma jiżdied l-għarfien dwar is-saħħa mentali, aktar qed ikun hemm nies li qed ifittxu dawn it-tip ta' servizzi. Debono saħqet li l-psikologu apparti l-psikjatra huwa l-uniku professjonista s-saħħa mentali li huwa kwalifikat u legalment responsabbli jagħti servizz tas-saħħa mentali komplut, inkluż l-assessjar tal-pazjent li ma jista' jagħmlu ebda professjonist ieħor. Hawnhekk hija qalet li dan huwa impossibbli jsir meta hawn nuqqas kbir ta' psikologi. Il-President tal-Kamra tal-Psikologi qalet li preżentament il-psikologi ġodda jippreferu jaħdmu mal-privat minħabba li l-kundizzjonijiet tax-xogħol huma ferm aħjar minn dawk tal-gvern. Apparti minn hekk hija spjegat li ħafna minn dawk il-psikologi li jibdew mal-gvern jew jiddeċidu li jkomplu jaħdmu fis-settur pubbliku ikollhom jagħmlu xogħol privat ukoll minħabba l-pagi baxxi li qed jingħataw u allura dan qed jirriżulta fi psikologi li qed ikunu overworked. Fattur ieħor li qed jissemma huwa li l-maġġoranza ta' dawk li jidħlu jaħdmu mal-gvern jilħqu sa middle management u jitilqu. Dan għaliex l-opportunitajiet tal-psikologi biex javvanzaw fil-karriera huma ftit li xejn. Għaldaqstant il-President tal-Kamra tal-Psikologi appellat lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex jieħu azzjoni b'mod immedjat u għandu l-opportunità jagħmel dan bil-ftehim settorjali li huwa imminenti.